Ir-residenti ta' Taslima organizzaw protesta kontra l-gvern minħabba li s-sitwazzjoni tal-iskart ħarbitlu kompletament minn idejh. Sitwazzjoni li saret kriżi nazzjonali li kawża tagħha qed ibati kulħadd. Bir-residenti stess jgħidu li bħalissa kull fejn tħares f'Taslima tara ħmiġ u telqa ma' kullimkien. Dan apparti l-bini eżaġerat u l-effetti enormi ta' żieda fil-popolazzjoni. Waqt il-protesta semma kif is-Slimiżi qed jiġu kompletament injorati mill-awtoritajiet, iżda wasal iż-żmien illi jgħidu issa daqshekk. Dawk li indirizzaw lin-nies preżenti fiż-żona ta' Fontadir insistew li l-Gvern għandu immedjatament ibiddel l-iskeda tal-ġbir tal-iskart dan sabiex iżid il-ġranet tal-ġbir speċjalment tal-Borża Sewda. Huma insistew li s-sistema l-ġdida tal-ġbir tal-iskart falliet fil-waqt li tkellmu wkoll dwar il-bżonn li f'Taslima speċjalment fis-sajf jiżdied it-tindif tat-toroq għaliex in-nies huma imxebba b'din is-sitwazzjoni. Fil-protesta semmew problemi oħra bħal nuqqas ta' infurzar mill-awtoritajiet, l-abbużi minn dawk li jużaw l-iskuters u anke l-bini bla doċċ fiż-żona ta' Taslima. Dan apparti l-esplużjoni fil-popolazzjoni illi bla dubju qed tikkontribwixxi għall-effetti kollha negattivi u l-problemi li rreferew għalihom f'din l-istess protesta. Kollha kontributuri li affettwaw il-kwalità tal-ħajja tar-residenti f'din il-lokalità.